Mill-ġdid illum insellmilkom il-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt. Il-lejla nagħtu bidu għat-tridu tal-Għid, 3 ijiem li matulhom infakru l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu sa ma niċċelebraw il-qawmien tiegħu mill-imwiet fl-Għid il-kbir. Minn hawn u ftit mumenti oħra, l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi t-tifkira solenni tal-Ikla tal-Mulej. F'dan il-jum il-Knisja tfakkar żewġ sagramenti, it-twaqqif tal-Ewkaristija meta Ġesu nnifsu bidel il-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu u s-sagrament tal-Ordni Sagri, issimbolizzat fil-ħasil tar-riġlejn. Matul din il-qudiesa nitolbu biex nersqu aktar viċin lejn l-imħabba u tbatija tal-Mulej ħalli nsibu mod kif nistgħu ngħinu lil min hu mwarrab. Fl-isem tal-Missieru tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom.
I would like to welcome our English-speaking pilgrims present for this Mass that commemorates in a solemn way the Last Supper. We are going also to repeat the ritual of the washing of the feet as we pray for the gifts of humility, service, and we thank the Lord for the great gift of the Eucharist. Thank you for being with us today as part of the huge Catholic faith and family. I would also like to greet our friends who are going to represent the community at the ritual of the washing of the feet. Thank you for your availability and your presence. Ħuti ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Aħna nirrealizzaw li maħniex denji tal-Ewkaristija, nirrealizzaw li ħnina ta' tlibbisna bil-faraġġ, tannaqna bil-ħnina. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
Nitolbu. U Alla aħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta ibnek il-waħdini qabel ma ngħata l-mewt ħalla li knisja is-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' dejjem u l-ikla ta' mħabbtu. Għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Those who cannot understand Maltese are invited to follow translations in Italian and in English in the booklets. I hope people have booklets handy. We are at the first reading. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-Mulej kellem lil Mosè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: Dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur. Ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lil ġemgħa kollha ta' Iżrael u għejdilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu. L-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol, hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dax-xahar, meta l-ġemgħa kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jiklu l-laħam mixwi, ħobż bla ħmira u b'ħaxix mor. U tiklu hekk, għaddejkom imħażma, bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh bl-għaġla. Din hi l-mogħdija tal-Mulej. Għax f'dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull minnu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jiena Jahwe. Id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu, u jien x'in nara d-demm nibqa' dej, u ebda marda ma tiġi teqridkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira, u intom tħarsuh bħala festa tal-Mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għal żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-Mulej. Il-kalċimberak u għaċerka mad-dem ta' Kristu. Xinrat lil-Mulej, kollu li għamel miegħi, non il-kalċi ta' salvazzjoni, un sejjaħ isem il-Mulej.
Lisa fajnejn il-mulej, il-mewt għal-għaddej għal-tiju. Jien għaddej tijak bin il-għaddejja tijak, intħallejt li l-irbit Lilek nofri sagrifiċi tarat il-ħajr, u isem il-mulej insejja. Intem il-wedi tijaj lil-mulej, u dim il-poplu kollu tiju. Qari mill-ewwel littra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jien irċevejt minant il-mulej it-talim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien itradut ħal ħobs u wara li rat il-ħajr qasmu u qal dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel qal dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Gloria u tifħir, gloria u tifħir, gloria u tifħir li la Kristu. Flimkien? Natikom mandament ġdid jgħid il-mulej li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Eid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġewebbel lil Ġuda tax-Xmun l-Iskarjota
u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li hu kien ġie mingħand Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa il-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxattaħomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq xmon Pietru u dan qallu: Int mulej taħsilli saqajja? Ġesu wieġbu: Int għalissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru: Ma jkun qatt li inti taħsilli saqajja. Wieġbu Ġesu: Jekk ma naħsillekx saqajk, ma jkollokx x'taqsam miegħi. Qallu xmon Pietru: Mulej, mhux saqajja biss, imma idejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu: Minnu maħsul ma għandux għalfejn jinħasel kollu, ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif, u intom indaf, imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħassilhom saqajhom, libes il-mantar u reġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom: Tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem siltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom, hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Il-kalċimbirek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Id-demm huwa il-ħajja. U allura meta aħna niddikjaraw u nfakru llum mod speċjali u solenni ix-xirka tagħna mal-kalċimbirek, nifhmu wkoll ix-xirka tagħna mal-ħajja ta' Ġesu. U nilqgħu minn għandu id-don tal-ħajja. L-Ewkaristija hija dik li taqadna miegħu. Fil-kapitlu 6 ta' San Ġwan Ġesu jinsisti li hu ġie fid-dinja ħobs tal-ħajja. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Għalhekk fil-lingwa tagħna il-kelma tqarbin tagħmel ħafna sens. U għamlatu ħaġa nkunu qrib ta' Ġesu u qraba tiegħu. Komunjo hija kelma oħra għal dak li qegħdin infakru. Fix-xirka tagħna mad-demm ta' Ġesu aħna nilqgħuh bħala dak li jagħtina l-ħajja. Dak li jagħti sens lill-ħajja tagħna. Imma fid-dawl tal-ewwel qari nifhmu wkoll li d-demm ta' Ġesu huwa qawwa li tnaddaf u li teħles. Id-demm ta' Ġesu huwa bħad-demm tal-ħaruf imraxxax fuq il-bibien tal-poplu ludi li ħelishom mill-mewt. Aħna wkoll
Meta nilqgħu ir-rigal u d-don tad-dem ta' Ġesu, qed nilqgħu fuqna il-barka tal-ħelsien, il-barka ta' dak kollu li jeħlisna mill-mewt. Għalhekk nilqgħu fuqna dan id-don. Mhijiex is-saħta ta' dak li jgħid demmu fuqna, imma aħna nilqgħu bħala barka. Imraxxax fuqna id-dem tal-ħaruf jagħtina l-ħajja. Huwa dem li jsejħilna għall-għaqda ta' bejnietna imma wkoll għall-għaqda ma' Ġesu stess. Dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Dan il-kalċi u l-patt il-ġdid. Il-patt huwa impenn. Patt ġdid li jġeddet u jagħtina il-qawwa li nibdew mill-ġdid. Imma patt bid-dem ta' Ġesu. Aħna u nfakru din l-Ewkaristija solenni, ir-ritwal jurina li qegħdin niċċelebraw minn issa dak kollu li se niċċelebraw f'dawn il-jiem qaddisa. Pratikament kull ċelebrazzjoni li nibdew il-lejla għada u mbagħad sibti lejt fihom sinifikat profond u li jgħaqqad it-tlet mumenti. Illum fil-ħasil tar-riġlejn nifhmu l-mulej fil-ġest tal-qadi tiegħu rid jgħidilna li aħna f'ħajjitna nirrepetu l-għotja tiegħu. L-għotja li tagħti l-ħajja. U din l-għotja li tagħti l-ħajja hija ħajja ta' servizz. Jekk jiena ningħata b'servizz umli, dedikat u bimli mħabba, nkun qiegħed nagħti ħajti bħalma ta' ħajtu u stess bit-texrid ta' demmu. Ejjew nitolbu llum ukoll li aħna jkollna l-qawwa li nkunu ta' servizz għal xulxin, li naħslu saqajn xulxin, kelma jibsa din. Imma l-mulek għalinna jiena li mgħallem u l-mulej siltilkom saqajkom. Hekk għandkom tagħmlu intom lil xulxin. Min dan jarfukom li tħobbu lil xulxin. Ejjew nitolbu allura li aħna ikonna dan id-distintiv, spiritu ta' servizz, spiritu ta' għotja, spiritu ta' mħabba. As we celebrate the ritual of the washing of the feet, as we celebrate the institution of the Eucharist by Jesus Christ, we start understanding what is the heart of the mystery of Easter, which we start celebrating with Maundy Thursday, with Good Friday and the Easter Vigil. The Lord adopts this normal ritual, the washing of the feet by the servants as the guests arrive for the banquet, and transforms it into an image of his life-giving love. And he invites us to adopt the same attitude of service, of compassion, of total dedication. And he says, I am the teacher, I am the Lord, I have washed your feet. So you should do one to the other. The Eucharist we celebrate is the sharing of the body and blood of our Lord Jesus Christ. The body and blood, his life, his body, his spirit. Let us pray that we participate in his life, in his love, and his way of giving his life to others.
U tjeżis illum qegħdin nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Għid tal-Iben il-Waħdini ta' Alla li hu l-Għid tagħna u slim tas-sewalina ejjew nresqu quddiem l-bżonnijiet tal-Knisja u tal-bnedmin kollha. Nitolbu għall-Papa, għall-Isfijiet, is-Saċerdoti u Djakni biex jifhmu dejjem iżjed li l-awtorità tagħhom hija waħda li taqdi biex twassal il-bnedmin lejn il-Missier. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għandhom afdata f'idejhom it-tmexxija tal-popli biex qatt ma jużaw is-seta tagħhom b'abbuż imma għall-iżvilupp tad-dinjità tal-bniedem bl-imħabba u l-ġustizzja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Nitolbu li l-siti ħsat ħalli jibgħat ħaddiema qaddisa fil-għalqa tiegħu u jagħtihom il-qawwa, il-kuraġġ u l-imħabba biex ikunu lesti jaħdmu id fit miegħu għal ġid tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji kollha biex fihom dejjem is-saltan l-imħabba u l-għaqda u biex fejn hemm id-diffikultajiet tirbaħ dejjem l-istima, ir-rispett u l-ħeġġa għall-għaqda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li qegħdin isofru inġustizzji minħabba it-tradiment ta' min huwa għażiż għalihom biex huma wkoll ikollhom il-ħila jaħfru jpattu għad-deni bil-ġid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex dan il-misteru tal-Eid li qegħdin niċċelebraw ikun sinjal li jħalli marka fil-ħajja tagħna u jagħtina l-qawwa biex nibdlu ħajjitna u nimxu fuq il-passi tal-imgħallem tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla missier ta' mħabba bla tarf, inti urejtna kemm tħobbna bil-ħajja, il-mewt u l-qawmien ta' ibnek. Isma' dawn it-talbiet li aħna bħala wliedek qegħdin nagħmlulek u għatina dak kollu li hu ta' ġid għalina bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħaj bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel li offrilek lilu nnifsu bħala l-vittma għas-salvazzjoni tagħna. U ried li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu iġsagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa. U meta nixorbu demmu imxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, Martejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Missier ħanin Miċċo Kontana nitolbu bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqgħu birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqni, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-isfiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-apposti. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek.
Għal-jom aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqalgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma u jresqu it-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt niċċelebraw il-jum qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu ingħata lina inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om Alla u Sidna Ġesu Kristu, ta' żewġa San Giuseppe u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Il-qa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofru ilek ġih il-jum li fih Sidna Ġesu Kristu, tali d-dixxipli tiegħu is-seta li ċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamil li tkun kollha kemm tiegħek. Wettaqa qaddisha il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bagħta s-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd, jiġifieri f'dan il-jum, ħalħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu, refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Raġarat il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess Ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjuż tiegħu fis-sema. Nofru li s-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom palma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, il-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Biċ-ċokontana nitolbuk mulej Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artar tiegħek fis-sema. Biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artar u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek, nimtlew
kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll Mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna lihom Mulej u għati lilhom u lil dak kollha li jistrieħu fi Kristu ilena, id-dawl u slim. L-inna u kol midinbin għaddejja tijek, li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tijek. Għatina sen fi xirka tal-qaddisin appostli u martri tijek, Giovanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tijek kolla. Daħħanna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih Mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrit fija, in li tajxu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nobiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
nitolbu. U Alla missier ta' maħabba bla tarf inti urejtna kemm tħobbna bil-ħajja, il-mewt u l-qawmin ta' ibnek. Għamel li dawn it-talbiet li bħala wliedek qegħdin nagħmlulek u għatina dak kollu li taġi talina bi Kristu Sidna.
Qabel intemmu din ix-xandira tal-lejla nfakkarkom li għada l-ġimgħa l-kbira l-Arċisqof se jmexxi l-uffiċċju tal-qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum fid-9:30 ta' filgħodu. Il-pubbliku jista' jsegwi biss online fuq knisja.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fit-3:30 ta' wara nofsinhar issir l-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Kulħadd mistieden jattendi għal din il-funzjoni. Inħeġġukom sabiex f'dawn il-jiem qaddisa tattendu tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Tridu tal-Għid fil-parroċċi. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek u f'parroċċi oħra billi żżur il-website ħinijiet.knisja.mt. Inawguralkom il-lejl it-tajjeb.